Is-sibt filgħaxija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar il-fiera l-kbira li qed issir f'Monte Cristo Estate. Mal-wasla tiegħu Bernard Gregg akkumpanjat mis-Sinjura Emery Gregg intlaqa minn Sander u Daniel ta' Danusan kif ukoll Ruben Karwana li kienu parti mill-organizzazzjoni tal-fiera l-kbira. Waqt din iż-żjara fil-fiera l-kbira l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu l-okkażjoni jitkellem ma' diversi persuni li żaru din il-fiera kif ukoll numru ta' eżebituri li kienu qed jeżebixxu l-prodotti tagħhom. Bernard Gregg fakkar kif il-Partit Nazzjonalista dejjem tkellem dwar il-bżonn li jkun hemm iżjed għajnuna u sapport għal kumpaniji lokali sabiex ikomplu jikbru jimirħu anke barra minn xtutna. Il-fiera l-kbira bdiet fis-6 ta' Lulju u tiġi fit-tmiem l-ħadd 16 ta' Lulju. Waqt din il-fiera kien hemm diversi kumpaniji lokali li kienu qed jippromovu l-prodotti tagħhom, fosthom tal-amara tad-dar, servizzi ta' sbuħija, prodotti għall-annimali u kumpaniji tal-ivvjaġġar fost oħrajn. Waqt din il-fiera kien hemm ukoll diversi kantanti u mużiċisti Maltin kif ukoll diversi attivitajiet tat-tfal u għall-familji kollha.